Hemm dubji kbar dwar jekk Frank u Carmen Sant rawx li s-sewwieq ieħor hekk kif qabdu salib it-toroq f'Coveney Street f'Doonside, Sydney, is-sit fejn tilfu ħajjithom il-koppja Maltija li kienu ilhom is-snin jgħixu l-Awstralja. Kameras tas-sigurtà qrib is-sit tal-inċident juru l-karozza four-wheel drive tal-koppja Sant f'impatt vjolenti ma' Nissan Pulsar li ma ċedix fejn kellu jieqaf. Mal-impatt il-karozza tal-anzjani Maltin inqalbet kemm il-darba qabel ma baqgħet dieħla fi grada ta' Sikejti Nawfaħu. Nawfaħu qal lill-Aġenzija Lokali tal-Aħbarijiet li l-impatt instema' qisu terremot. Spjega li kif ħareġ mid-dar ra raġel li dender rasu u mara li deret li kienet tilfet ħajjita. Raba ta' Frank u Carmen li tkellmu mal-ġurnalisti wara li żaru s-sit tal-inċident qalu li l-koppja kienet maħbuba u rrispettata ferm fil-komunità Maltija. 4 minuti bogħod mis-sit il-ġirien kienu qed jippruvaw jifhmu dak li kien għadu kemm seħħ. Doreen McCleary, waħda mill-ġirien, iddeskrivit li l-koppja bħala waħda meraviljuża. Qalet li ilha taf lil Frank u Carmen ħafna snin u kien iħobb il-ġnien iżda hi sfortunatament mardet dan l-aħħar. Sissa għadhom mhux magħrufa d-dettalji ta' meta l-koppja Maltija se tingħata l-aħħar tislima. Sa dan it-tant il-pulizija arrestat lis-sewwieq tan-Nissan Harjinder Singh ta' 22 sena b'lista twila ħafna ta' akkużi fosthom żewġ kapi ta' akkużi ta' sewqan perikolus li kkawża l-mewt. Is-sit fejn seħħ l-inċident hu meqjus bħala perikolus fost in-nies li joqogħdu fil-viċin, tant li kienu diversi l-inċidenti li seħħew hemm fl-aħħar sentejn. Fil-fatt, ir-residenti saħansitra għamlu petizzjoni biex issir roundabout minflok is-salib it-toroq eżistenti. Iżda f'risposta għal petizzjoni, id-direttur ta' City Assets Rudy Svark qal li r-roundabout mhix priorità u li hija mniżla bħala proġett futur.